Dokument li jintbat kull 6 xhur lill-Kummissjoni Ewropea spiċċa Antonio Fenech għax batulu Carlos Kamenzuli, il-bniedem imlaħħaq fl-NSO u li fil-Google Group kien jinforma lil Fenech b'dak li jkun għaddej brabta mal-istatistika. L-istatistika ntbatet lil Eurostat mid-Direttorat tal-Business Statistics tal-NSO u s-suġġett tagħha kien il-prezz tad-dawl. Peress li kienet se tintbagħat f'Ġunju, 3 xhur biss wara li daħal fis-seħħ ir-roħs għall-familji, it-tarif kien jirrifletti biss roħs f'nofs il-perjodu. Jirriżulta li biex il-Eurostat ikollha tarif preċiż tippubblikah darba f'sena, uffiċjalment dan it-tarif ħareġ f'Mejju 2015. B'hekk Tonio Fenech kellu informazzjoni 7 xhur qabel kienet uffiċjali. Iżda iktar minn hekk l-uffiċjal pubbliku li kellu responsabilità li jara li l-informazzjoni dejjem tkun imparzjali ta' parir lil Tonio Fenech kif jisfrutta l-mod kif jaħdem dan l-eżerċizzju 3 xhur biss wara li daħal fis-seħħ ir-roħs. L-informazzjoni ta' Kamenzuli ntużat mill-Partit Nazzjonalista li kemm il-darba prova jagħti l-impressjoni li traħħis mhux vera seħħ kif ippjanat. Għalkemm meta mbagħad ħarġet l-istatistika ta' sena sħiħa tal-Eurostat kienet istess li kkonfermat kif ir-roħs kien fil-fatt ta' 26%, xi ħaġa li kkonferma wkoll l-Awditur Ġenerali riċentament. Minn stħarriġ li għamel One News jirriżulta wkoll li l-isem tal-attachment li bagħat Tonio Fenech huwa l-istess wieħed li jintuża biex jintbagħat lill-Eurostat tant li saħansitra jidher f'dokumenti uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Tonio Fenech dejjem iddefenda il-membri tal-Google Group billi qal ma kellux bżonnhom biex jikseb it-tarif. Kont nafu from the horse's mouth, kont nafu mid-Direttur Ġenerali tal-Istatistika. Iżda din l-email hija prova oħra l mu minnu xejn li Tonio Fenech ma kellux bżonn il-membri tal-Google Group biex jikseb it-tarif. Jekk xejn kien jużahom biex jikseb it-tarif qabel dan ikun uffiċjali.